Il-kwalità tal-ilma f'pajjiżna klassifikat mal-aqwa fid-dinja b'punteġġ ta' kważi 100%. Jixed dan stħarriġ ippubblikat mill-Università ta' Yale li hija rinomata madwar id-dinja propju miċ-ċentru tagħha liġi ambjentali u l-politika. Dan l-istess tħarriġ juri li fl-aħħar 10 snin il-kwalità tal-ilma f'pajjiżna tiebed 1.6% għal total ta' 99.8%. Dwar dan l-istħarriġ l-uffiċjal tal-kwalità fih dan il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Martin Polidano, spjeganna propju xi jfisser meta wieħed jirreferi għall kwalità tal-ilma. Realistikament, qiegħed iħares lejn il-kwalità tal-ilma kemm bħala mikrobioloġija, ġifieri xfih mikroorganizmi, bakterja, viruses, illi ikunu ġol ilma u jekk inti tixrob dak l-ilma jagħmlulek ħsara, u anke bħala konsistenza kimika, ġifieri analiżi ta' xfih dak l-ilma. Huwa spjega distinzjoni bejn il-kwalità u t-toma tal-ilma. Jiena lilek nista' nipprovdilek tazza ilma quddiemek li tkun perfettament ċara li ma fiha l-ebda rieħa, ġifieri malli inti tara jew anke x-xomma ġifieri għadek qasbiż doqta, diġà f'moħħok qed tgħid di tajba. U malli tixrobha it-tazza fi ftit tal-ħin wara jew ġranet wara se tkun qed tagħmellek ħsara ġo ġismek. Fil-fatt dwar it-toma tal-ilma f'pajjiżna, Polidano tkellem dwar il-ħidma li mbarkat fuq għall-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma biex din tibqa' titjieb. Wieħed mill-ikbar proġetti li għandna huwa il-proġett mill-Reverse Osmosis ta' Pembroke, tħaffir ta' mina mill-Reverse Osmosis ta' Pembroke għal l-ikbar ġibjuni li għandna ħna f'Taqali. Tajjeb. Għaliex qegħdin nagħmluh dan? Dan qegħdin nagħmluh biex it-taħlita ta' bej reverse osmosis water u l-groundwater ħatkun ekwa għal kulħadd. Apparti minn hekk Polidano spjega li l-korporazzjoni għaddejja bi proġetti biex jinbidlu s-servizzi antiki tal-ilma filwaqt li l-pubbliku qed ikun avżat b'dawn il-monetenzjonijiet saħansitra bid-dati u l-ħin sabiex għal ħin qasir ma jiġix ikkonsmat.